futur visor și o țară educației. Questa stattina da Giulio Vaga al premio San Domenico Tauli Dr. Michael Gonzi. Michael Gonzi in una fuanda un lahasni una italia ansibu intelligentissimo e ma un li hafna gultant lo vendati a un tahabib intelligenza li andu l'analisi critica li amelta società d'anno. Thank you. Għandix dubju li Michael Gonzi huwa kandidat dejju tal-Partit Nazzjonalista għax huwa kandidat li huwa qrib in-nies. Jiena l-feedback li għandi bin-nies tad-distrett tiegħu hija illi Michael Gonzi meta tfittxu s-sibu dejjem u naħseb huwa importanti għalina l-politiċi li għandi fil-politika li nkunu viċin in-nies. U m'għandix dubju li Michael Gonzi huwa wieħed minn dawk li huwa dejjem viċin in-nies. Tabib, tal-familja, kuxjenza soċjali, dejjem għadem għal-lokalità tiegħu. Thank you. Għadu l-kwalitajiet kollha li jittieħdiex biex tkun politiku effettiv u biex tkun rappreżentant tiegħek fil-Parlament. Jien u Michael ġejna elettew lewel darba flimkien fil-2003, dakinhar kienet l-elezzjoni tal-referendum. Naf illi Michael għandu professjoni tiegħu għal tabib u persuna li waqrib in-nies il-kostituenti tiegħu, għaliex ovvjament jmur għal bżonnijiet tagħhom, però fuq kollox huwa parlamentari effettiv. Jitkellem reputament ġol parlament fuq vari issues li effettwaw mhux biss il-kostituenza tiegħu, però wkoll pajjiż ġenerali. Għalhekk jien għandi kull fiduċa f'Michael Gonzi li jista' jkun id-deputat rappreżentant tiegħek fil-Parlament kif li ġagħmel għal żewġ leġislaturi. Thank you.